Merba tfal, kif intom illum? L-isperti sabu sajbi? Illum għazilsilkom dan l-ktieb li jisbu Fuq Is-Sufan. Kitba ta' Vincent Spada, spinġijiet ta' Steve Whitlow u Addattat għall-Malti minn Natalie Portelli. Ija l-ewwel ħankantaw aqra l-istorja minn dal-ktieb. Pubblikat minn Whitlow Publications. Ejja ħad naqra l-ħar setta li tkun il-wara tal-ktieb. Fuq Is-Sufan hemm mejxa u pejxu. Hemm ukoll kaxxa bil-ħelu. X'sara lill-kaxxa maqluqa? Miaw miaw, kif sa niftħu l-kaxxa? Ejja ħa nibdew. Fuq Is-Sufan hemm mejxa l-qattusa. Ħdejn mejxa hemm ċkejken pejxu. Kemu gustu spejxu l-qattus, x'xof sabih. Miaw miaw, ara xejn nara, dan rigal fuq Is-Sufan. Żgur kaxxa bil-ħelu. Miaw miaw, x'sara li l-kaxxa magħluqa. Miaw miaw, ejja ħa niftħu l-kaxxa. Miaw miaw, x'sar li l-kaxxa magħluqa. Miaw miaw, ejja nistaqsu lill-għasfur bil-bunqar bil-ponta jiftaħ il-kaxxa żgur. Miaw, ara x'ġara dak li ma stennejt qatt, l-għasfur raqgħet x'sara il-kaxxa se tibqa' magħluqa. Miaw miaw, x'idea nistaqsi lill-fido il-kelb. Mela dawn it-tates huma għadda biberija ma kulħadd ma' l-klieb għax naqra minnhom jiġġieldu. Miaw miaw, ara x'ġara x'ħasra fidu l-kelb jitsab borra. Miaw miaw, ejja nistaqsu lil-ħuta u s-safra. Dik ħuta brava, immara naqra. Il-ħuta s-safra qed tirħassel xi ħasra li għandha x'tagħmel. Miaw miaw, x'biċċa din bil-ħelu viċin u waħda b'ġewwin. X'ħasra ja ħasra. Imma stenda il-ħostal bib, is-sit ġiet.
Mjaw mjaw, smajna sewa daħle ġewwa. Mjaw mjaw, qalu bil-ħlewwa. Xi ħlew, xi ħlew, ħelu jitassew, qalet il-mara, mejxa pejxu. Ejjew, ejjew, mejxa u pejxu, obdew. Ejjew, ejjew, u kollejn il-kaxxa ġrew, il-mara fetħet il-kaxxa, kew kielu mejxa u pejxu, il-ħelu malaj sparxxa. Mjaw mjaw, għal grazzi mejxa u pejxu, kem bews, kem bstit, mjaw mjaw, grazzi tar-rigal, il-ħin kif tar ġodin id-dar, ma lar sar il-ħin biex immorru jordu. Mjaw mjaw, il-lejl it-tajjeb, mjaw mjaw, inħobbok mama. Mjaw, għallum sabiħ. Issa tfal, għan kantaw, kantalina. Issa kantaw, jekk ġob kontar il-ktieb. Jekk ġob kontar il-ktieb ġab ġudiku. Jekk ġob kontar il-ktieb ġab ġudiku. Jekk ġob kontar il-ktieb u tasbuli sabi. Jekk ġob kontar il-ktieb ġab ġudiku. Jekk ġob kontar il-ktieb ġab ġudiku. Jekk ġob kontar il-ktieb ġab ġudiku. Jekk ġob kontar il-ktieb u tasbuli sabi. Jekk ġob kontar il-ktieb ġab ġudiku. Jekk ġob kontar il-ktieb ġab ġudiku. Jekk ġob kontar il-ktieb ġab ġudiku. Jekk ġob kontar God, that was a whole job. Just funny.
kom dis-sezzjoni. Ciao!